tħabbar setta għodot leġislativi ġodda li fost l-oħrajn jitrattaw regolamenti dwar il-kostruzzjoni u l-introduzzjoni ta' reġistru ta' persuni kompetenti fis-saħħa u s-sigurtà fuq il-lan tax-xogħol. Dawn se jisseguraw biex ikompli jogħla l-istandard fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-Ministru tal-Ġustizzja u Riforma s-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol l-OHSA Josiane Cutajar qalu li dawn ir-regolamenti huma nfasslu wkoll biex jevitaw l-aċċidenti relatati max-xogħol. Jiżguraw responsabbiltajiet ċara daw kollha involuti fil-proġetti ta' kostruzzjoni kif ukoll li tiġi żgurata kompetenza tal-persuni li jissorveljaw is-saħħa u s-sigurtà f'dawn is-siti. Il-Ministru qal li l-Gvern impenjat li jmexxi l qoddim kultura ta' aktar sigurtà u responsabilità fis-siti tal-kostruzzjoni li minnhom infushom joffru għatta riski. Kummenti lil One News, Dr. Attard qal kif dan kollu qed isir anke wara ġie formulat kif ħajjaħdmu flimkien l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA u l-istess OHSA fl-aħħar jiem fejn issa se jkun hemm aktar infurzar u qafas ġdid regolatorju. Issa naraw kif mhux biss l-aspett ta' infurzar li dak huwa importanti qed ninvestu ħafna fih, mhux biss mill-aspett ta' riżorsa umana, imma wkoll mill-aspett ta' prattiċi li qed jintużaw fl-infurzar, imma qed naraw ukoll issa li jkun hemm qafas regolatorju abbażi ta' liġijiet aġġornati li jistgħu verament waslu biex ikun hemm dik il-qabża li tagħmel id-differenza fl-aspett tas-saħħa u s-sigurtà fil-kostruzzjoni u anke ngħid b'mod ġenerali fis-saħħa u s-sigurtà tal-pubbliku ġenerali. Min-naħa tagħha, il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol qalet li dawn ir-regolamenti ġodda se jaraw li jkun hemm żgur project supervisors kompetenti u li jiġi segwiti standard ċari ta' sigurtà fuq is-siti kollha. Madan, ir-reġistru ta' nies kompetenti se jkun qed jiġi aġġornat biex jiġi żgurat l-ogħla livell ta' professjonalità. Fuq kollox iduru ma' uffiċjal speċifiku dak li ngħidulu il-project supervisor għas-saħħa u s-sigurtà fuq is-siti ta' kostruzzjoni fejn jelenkaw eżatti il-kompetenza ta' din il-persuna, kompetenza li taqa' kemm fuq taħriġ akademiku, ġifieri knowledge li jkun akkwista permezz ta' studju li jkun għamel u anke permezz ta' esperjenza li hu jkollu fuq is-siti ta' kostruzzjoni. Ir-reġistru aġġornat tal-persuni kompetenti se jkun disponibbli fuq il-website tal-OHSA www.ohsa.mt.